Qed jonqsu l-edukaturi? In-nies għandek inti. Ċekkja waħda jekk hemm xi ħaġa in terms of trend ġu. Inti dik tiraħħa inti across Europe u anke madwar l-Ewropa jew id-dinja, l-edukaturi iva jonqsu. Meta inti taraħħa lokalment, Alla jbirek aħna Malta fi għandna statistika li fl-opinjoni tiegħi hija inkorretta ma' dak li tiġri inti barra. Qed jitlu iktar trend tmur il fuq. Għax inti għax aħna professjoni kissirnija biex Sewa. Aħna jekk trid, jekk inti jekk għandek low levels, low levels, tispiċċa teacher. Fimt? Tista' tmur tgħallem. Għax inti hemm kategorija li nistajna taħt klawżola distorted ħafna nista' ndaħlek biex tgħallem inti ċertu suġġetti. Fimt? U allura nimla l-vojt bin-nies li m'għandhomx il-pedagoġija. Issa jien dawk in-nies nagħmilhom ħafna. Tgħidli għalfejn dak inti daħlu għall-vokazzjoni llum il-ġurnata dawn fil-Katana nsejħulhom aħna supply teachers. Supply teachers hemm minnhom li mhux biss għax blow levels u A-levels għax ma nkun ħażin skorrett, hemm minnhom għandhom il-masters u għandhom il-PhDs. Ma m'għandhomx inti il-pedagoġija li huwa kors bażikament li jgħalmek kif tgħallem. Għax m'għandhomx dak inti huma diskriminati biex niftehmu, allura ma jagħtuhomx l-istess paga. Fimt, hemm dol m'għandhomx l-allowances u dal-affarijiet kollha. Ma dawn in-nies dejjem ħallejnihom hemmhekk ma tajnihomx it-training biex jiġu mqar impar par ħadd ieħor. Dak kienu huma inġustizzi kbar jiena. So, imma ġifieri iż-żgħażagħ Maltin. Iż-żgħażagħ. Meta jtifittxu karriera, qed iħarsu lejn jsiru għalliema. Inti jidħollok inti ġeneralment inti BA subjects, fimti jew hekk l-università, mbagħad jieħodlok forsi MTL li hum ġiel Masters in Teaching and Learning. Imma mbagħad along the line bejn jitħajjar li jimurlek f'settur ieħor, totalment barra mill-edukazzjoni. Jew inkella meta jitħolla l-edukazzjoni li ħaġa dak il-cohort jinqasam bejn tliet setturi il-Knisja, il-privat u tal-Istat. Along the way jitilqu diversi nies minħabba reform, fatigue, ġifieri tant kemm hemm riformi waħda wara l-oħra li inti ħaġa fem dik il-perċezzjoni li hemm barra li jisma' għandek is-sajf ħadd istrieħ u tkun relaxed u cocktail u hekk dak hija dik insija ġifieri it's a few days and that's it. Is-sajf huwa preparation work bil riformi li saru. L-lum il-ġurnata n-nies jitilqulek. Però naħseb tnejli aħna underpaid, So, bad żewġ strands interessanti. Għax inti għandek waħda li jiena nħoss li mux l-għalima bissa u Malta u underpaid, nasib ħafna mill-frontliners, l-infermiera, l-pulizija, l-iktar nis li huma speċa vitali u kruċali għas-soċjetà. L-infermiera ma naqbix miegħek, l-infermiera għandhom pakketti ħafna finanzjarju. Jiena nemmen li l-infermiera li huma fuq l-istess kategorija f'eżempju bħala kwalifika, l-istess bħala edukatur, il-nexxilhom bħala union u hawnhekk ninżalhom il-kappell, ġifieri. L-MUMN naħseb jiena waħda mill-iżjed unions voċiferi wkoll taħt anke din it-tmexxija li hemm bħalissa u anke taħt anke jiena tkellimt għandi bibtija infermiera u niftakar fis-żmien tal-COVID meta konna kulħadd ħareġ barra ċab u hekk biex kienu jibgħatu li Madonni mhux aħjar tuna collective. Huma kienu jsemmu li kienu ilhom jinnegozjaw collective agreement dawk xi 10 snin li ma tawhomx. Dependi skont is-settur ifhem m'inhiex intis fuq is-settur fuq tal-infermiera. Naf illi l-edukaturi jħobbu iqablu l-nfushom. Ara l-oħrajn ġabu. Which shows. U meta tqis l-oħrajn iħossuhom li għadhom fil-miżerja ġifieri daw mhux l-aspirazzjonijiet ma jinstemgħux li huma. Hemm forsi pajjiżi oħrajn, sistemi oħrajn li nistgħu nħarsu lejhom fejn tħoss li l-edukatur huwa preġġjat bil-mod li naħseb it-tnejli aħna inti bla dubju jiena wkoll. L-esperienza tiegħi edukattiva ma nafx kienet tajba. Naħseb li jiena nħoss pereżempju jiena edukatur qabli tajjeb, però l-inċentiv biex jiena nidħol edukatur tant hija fqira li speċa
ma nidħolx għalija, speċa, marret, kien hemm momenti li fajti fejn kont ħafna iktar vokazzjonali u kont nagħmel ħafna affarijiet, però l-inċentiv mhux qiegħed hemm. Hemm per eżempju nisma' jitkellmu fuq il-Finlandja pereżempju, isa xi Shangri-La tal. Ifhem għani ħaġa, meta jsemmu l-Finlandja, jasib jina iżjed fuq l-sistema edukattiva ta' kif topera, it-talim, il-pedagogija, dak it-tip. Mux il-kondizjonijiet. Mux il-kondizjonijiet. Il-kondizjonijiet madwar l-Europa huma pjuttost taħjar minn ta' Malta, għajdu hekk, il-pagi għalla volja l-gvernijiet li huma skont statistika li huma jgħidu li aħna pala pagi maħni ġedin meħżiena. Jina, id-dinja kollha sejra l-ħaraġ ġifieri jista' jkun li. Ekku, jista' jkun għandhom punt. Nemmen illi ma nistax statement kbira d-dinja kollha sejra l-ħaraġ. Imma hemm ħafna elementi ta' ma nistax nqablu nfusna ma' pajjiżi oħrajn. Jiena nemmen li jekk inti tkun brillajt, inti ma tqabbix lilek innifsek ma' ħadd ieħor bħala podcaster, so tajt isma' xina noħna għal you want to be your own market, you want to build your own niche, if il-kas dijak, and you want to make something li tejt isma. Jena uniku, musa tara il-ċikku għet jgħamil inti podcast l-Amerika u għidejt titlallu eżatti pal ta' John Dan differenti, totalment. Għalfi ma sax nkunu differenti għana pala pajis. Li għanna nkonna kondizjonijiet tajbin, ta' nies, li nattiraw l-aħjar edukaturi. Iftakar ħaġa, l-edukatur huwa l-bażi ta' kull professjoni. U ta' ċittadini, ġviri, jina anka l-idea li nitħattu fuq l-edukatur bħala biss l-springboard għal-karriera, jina sepp, jina għanna tifla nħallija mal-għallima taħħa sabasijat kull-jum, ġviri, di mux tal-li għet t-forma li l-anfisa bħala speċa mill-lat akademiku, manka l-karattru taħħa, l-nġiba taħħa, il-kontrat soċjali taħħa, l-ideja taħħa ta' jinnaf, d-dmir ċiviku taħħa, biex ta' għalija daw, u fl-ħar mill-ħar, biex ta' jiena jinteressa, inti forsi jinteressak ovvjament iktar mill-allima, jiena interessani iktar mit-tfal. Happy teacher, happy student, fl-axar mill-axar. U anka forsi jek l-inċentif ikun ikbar spiex ta' dak li jkun jagħmel naqra iktar kuraġġ, forsi jitlu naqra iktar nies li huma. Jiena nemmen ħaġa ta' mhux il-paga, il-kondizzjonijiet tax-xogħol ħajamlu teacher aqwa milli huwa, għax it-teacher ġat jagħti nissikurak. Hands on heart, għanidilek, ġiviri li teachers għedin jgħatu the best of their ability. Ovvijament, pal kull settur, ħassib inti forsi minni jonqos jew hekk kollha. Kif għandek inti tobba li huma skrapan, ħassib inti tobba li huma tajbin. Però m'hemmx element ta' demotivation. Iwa, demotivation qed hemmhekk meta inti għandek inti sistema li ma tinċentivakx biex inti tkom ma mhux ħabba l-flus. Dik ukoll importanti, għax inti take home pay importanti, fimt faħam laħ inti tittajjex il-familja. Imma inti nasib l-inċentif, l-ikbar inċentif huwa li isma' inti biċċallim. Li inti biċċallim li inti isma' dak li inti tipprova twassal mhux għandek dan is-sillabu ħiet titwasslu bil-fors. U allura dak il-kreattività u hekk it is always being impeded taf inti mill-entitajiet differenti biex fl-aħħar mill-aħħar jimminimizzaw dak li inti tista' tagħti fl-aħħar at the best of your ability. Biex nagħtu naqra kuntest ta' dit-taħdida, hawnhekk hawn miktub li leverage salary tal-liem f'Malta hija ta' 22,603 fil-waqt li tal-bqija tal-Ewropea 25,768. Ġifieri hemm qabża ovvjament imbagħad tikkalkula fatturi oħrajn il-cost of living fil-postijiet diversi. Bħala cost of living qegħdin ewwa ħafna għoli meta tkompara ma' pajjiżi barranin. Ġifieri qegħdin we are verging on. Ekk huwa. L-ewwel tkellem fuq reform fatigue. Jiena nħoss li s-sistema edukattiv għandu bżonn ħafna iktar reforma. Jisom iż-żewġ tiegħek jikkontrastaw ġifieri jiena fil-fema tiegħi hemm bżonn ħafna iktar. Irid isir riforma. Kif issir ir-riforma u kemm hija frekwenti r-riforma. Inti taħseb li jrid ikun hemm tipo one fell swoop fej mhux darba kull 3 xhur ħanbidlu. Jiddependi skont il-riforma li timmaġina inti
x'inhu maħtiġijiet tas-settur edukattiv għal Graham Sansone? Is-settur edukattiv naħseb jiena in ġenerali qed ikun għanibdu għana ma xem għandek ħafna aspetti, dik taqbad anti fuq l-istruttura. Mela, għandek il-bini kollu li għanna, ġifiri mhumiex attrezzati għal ċertu talim li għanna bżon. Ġifiri inti meta inti l-equipment, l-infrastruttura li aħna għanna ma tippermettix biex jitwaħlu ċertu equipment. Naqas għandek il-Wi-Fi, l-lum kelli nies ċemplu li l-Wi-Fi ma jaqbaċ u ġifiri kif tista' tgħallem illum fid-dinja tal-lum. Ma daw kollha fl-aħħar they would end up ta' finti being able to give a teacher the right equipment biex inti jista' jwassal il-messaġġ tiegħu. L-edukatur erba' tiem oħra jrid illi jkun kapaċi u hemmhekk u ġadin hemmhekk ġifieri aħna li s-sistema edukattiva tkun kapaċi twassal it-tfal għala volja għandek inti abiltajiet differenti tilħaq kull abilta li għandek fil-klassi. Bħalissa qed jitħallu nies il-bravi lura u nies il-batuti qegħdin ukoll jitħallu lura. Ġifieri isu badna il-kappa tan-nofs, fimt, qed ngħinu lilhom, dak minn huma l-gifted students qed inħalluhom għall-art, ġifieri m'għandniex. U l-evidenza li qed tgħid? Ifhem l-evidenza hija minn nies li qed jiddejqu mis-sistema edukattiva, jiena nemmen ukoll dawk statistikament. Mela, kif it-tfal kif imorru, d-idea ngħid l-eżamijiet ta' ġifieri meta tara inti l-eżamijiet li jsiru internazzjonalment anke f'Malta, il-Pearls u ġifieri dan huma eżami il-Malta it's scoring always at the very low ġifieri. U minn dejjem kien hemm di trend? Ifhem naħseb jiena m'iniex ċert fuq il-passat sewwa ma naħseb dal-aħħar kemm niftakar jiena. X'huma daw il-Pearls? Pearls, PIRLs. Kien hemm in the last 4 or 5 years żgur kien hemm inti marki baxxi fejn ma wasalniex biex nilħqu l-average Ewropew. U bħala literacy Malta kif qegħdin? Ġifieri hemm evidenza li akademikament sejrin lura. Jiena interessawni affarijiet bħal jien naf għandna ħsieb kritiku l-litterizmu tal-medja tipo idejat bħal nafna mindfulness li skola għandkom dawn l-għanijiet intom. Żgur li huma importanti, speċjalment inti critical thinking. Infatti meta konna qegħdin nitkellmu l-ħarba semmejt lek anke ħafna affett fuq il-marketing u hekk li kelli da. U naħseb waħda mill-affett li il-Malti mhux kapaċi jagħmel jew anqas qed ibati ħafna huwa ħsieb kritiku. Ġifieri dak li qed ibellalu il-medja li tibellalu dak l-sponsor li fimt li huwa l-aħjar pizza jinnaf fil-belt il-politikant li buva jbiħlu il-ros bil-labra. Aħna m'għandniex kapaċi nikkritikaw bl-aħjar mod. M'għandniex kapaċi ngħidu isma' dak qed jgħid hekk. Ma vera jista' jagħmelek fimt ġifieri huwa possibbli ta' skrutinju. M'għandniex le. Mhux qegħdin insaqsu lil nafusna. Dik hija problema kbira li tiġri. Allura għandek inti sistema edukattiva li qed taħdem biss akademikament biex inġibu l-imbirkin u levels u da. Fimt? Imma fatt mhux kapaċi nkunu kritikajna lil nafusna u s-sistema.